Bejn il-Ħadd u t-Tnejn, il-Partit Nazzjonalista tabidu għall-kampanja elettorali li se twassal għall-elezzjoni tal-25 ta' Mejju, fejn se jiġu eletti il-Membri Parlamentari Ewropej, kif ukoll il-Kunsilliera fil-lokalitajiet kollha ta' Malta u Għawdex. Gvern li ma jimpurtaħx huwa l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista f'dawn l-ewwel billboards li ġew imtella fit-toroq Maltin, b'eżempji ta' kif il-korruzzjoni qed tiswa lill-familji Maltin 725 miljun euro fis-sena. Flus li kieku setgħu jibqgħu fil-but tal-poplu, jew li bihom il-pajjiż seta' għamel ħafna iżjed proġetti, fuqsma bħas-saħħa, l-edukazzjoni u l-infrastruttura. Messaġġ ewlieni ieħor u dwar il-pensjonijiet, fejn il-gvern ma jimpurtax il-pensjoni mhux isservi biżżejjed lill-anzjani li jridu jgħixu ħajja diċenti u fost l-oħrajn ilaħħu mal-prezz tal-mediċina. U l-għoli tal-ħajja dejjem tiela tant li l-paga mhux biżżejjed biex il-familji Maltin ilaħħu. Dan hu messaġġ ieħor li l-Partit Nazzjonalista qed iwassal f'billboard ieħor. Il-billboards li tella l-Partit Nazzjonalista jirriflettu dak li ilu jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia, meta wiegħed il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista se titkellem dwar in-nies u dak li qed jgħaddu minnu. Min-naħa l-oħra, il-Partit Soċjalista ħareġ mal-ewwel jattakka dawn il-billboards li jidher Charlie qed joqorsuh fil-laħam il-ħaj. Min-naħa l-oħra, il-billboards tal-Partit Soċjalista ma jgħidu xejn. Lanqas il-Konferenza Ġenerali li se jtella nhar il-Ħadd m'għandha tema u minn flok il-Partit Soċjalista għażel li jiddiskuti lil Joseph Muscat. Intant it-Tnejn kienet l-aħħar ġurnata fejn il-kandidati setgħu jitfgħu in-nomini tagħhom għall-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej. Fis-sessjum beda l-ewwel stadju ta' tqassim tad-dokumenti tal-vot. Il-Pulizija, akkumpanjati mir-rappreżentanti ta' kull partit politiku, iduru bibbieb iqasmu d-dokumenti tal-vot lil persuni intitolati sabiex jivvutaw. Dan il-proċess jibqa' għaddej sas-sitta ta' Mejju. Dawk eleġibbli li jivvutaw se jkunu qed jirċievu dokument tal-vot għal kull elezzjoni. Għal daqstant, jekk persuna hija eleġibbli tivvota fl-elezzjoni għall-Parlament Ewropew kif ukoll għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali se tkun qed tirċievi żewġ dokumenti tal-vot.